Qabża fil-kwalità fis-servizz tal-Meals on Wheels li minkejja titjib se jibqa' jingħata bl-istess prezz. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Parlamentari Justin Caruana spjegat numru ta' anomaliji u sitwazzjonijiet problematiċi li f'ħidma mal-kuntrattur se jissolvew. Realtà ta' lista ta' stennija twila li hija twila daqskemm kien hemm nies jibbenefikaw mis-servizz fuq kollox l-introduzzjoni ta' prattiċi moderni kemm għas-sigurezza tal-klijenti kif ukoll anke biex ikollna menus li jindirizzaw il-bżonnijiet tan-nies li huma differenti kemm fejn jidħlu saħħa kif ukoll anke il-bżonnijiet nutrizzjonali tagħhom. Fil-fatt l-iktar minn 300 persuna fil-lista ta' stennija għal dan is-servizz mistennija jinqataw sal-aħħar ta' Novembru, filwaqt li ġej mill-ħsieb għal żieda ta' klijenti fi żmien li ġej. Barra minn hekk se jinqataw prattiċi u apparat antikwati, il-menu se jikber u l-ikel se jkun magħmul skont il-bżonnijiet ta' dak li jkun, inkluż l-eżiġenzi nutrittivi u allerġiji. Barra minn hekk se jinbidlu l-kontenituri biex ikun evitat kontaminazzjoni fl-ikel u l-ikel se jitwassal friżat biex jibqa' frisk kemm jista' jkun. Is-servizz għaddej minn proċess ta' rebranding u issa jinsab bl-isem Meals to You Cooked. Is-servizz se jkompli jingħata bħallum, jiġifieri ikla ta' żewġ platti u deżerta darba kuljum jew fil-ġranet li dak ikun jixtieq, dan bil-prezz ta' €2.20.